senso la bugia qual museo tra l'affiazione non è giovata all'interno per la barra edin l'arti tal tal museo tra l'affiazione quello ma usha haja ma ndi sta sama l'aeroplano hai che ho male history insomma history ti tħol ftit ukoll Matthew ma nitkellmu ma Matthew hawnhekk li huwa wieħed mill-organizzaturi ta' dan il ma nafx insejħulu swap meet car boot sale swap meet insejħulu Autojumble, insomma, fej wieħed jiltaqa u forsi jeħles minn affarijiet li ma ċandu bżonn u forsi xi ħadd ieħor qed ifittixhom jakwistom. Matthew, medilna ftit din l-attività s-sila s-sjar numru ta' snin kważi nistgħu ngħidu. Ila s-siri su madwar sentejn. U fimri meta t-tempi permetti nagħmlu għajsu kull darba kull tliet xhur. Tajjeb. Kull tliet xhur huwa impenn fih innifsu. Issa x'tip ta' nies jidħlu biex jibgħu ħanajdek xi affarijiet li jkollkom biex tbiegħu minn fejn ikunu ġew. Ħafna nies iġifieri bħal inkluż, eżempju jikkollezzjonaw kollox u jasal iż-żmien fejn tgħid illallun tlejt, ġifieri tgħid ħammur nbih xi ħaġa. Ekk, mbagħad hawn minnu eżempju jkollu ħanut tiegħu u jiġi u jbih l-affarijiet tiegħu wkoll u hawn min ikun telab xi parts, u eżempju jbih il-karozza u jiġi jbih il-parts, eżempju, minn kollox issib. Tajjeb, din hija xi ħaġa interessanti wkoll, min ikollu xi karozza li avolja llum b'ċertu regoli mhux jaqsek faċli bħalma kienet qabel. Tiġi biex tbih xi karozza forsi jkun fiha xi affarijiet li għadhom tajbin flok imorru jinqerdu mal-karozza, forsi bidel miżommhom imbagħad erba' tiegħek oħra jiltaqa' ma' xi ħadd. Issa bħala nies li jiġu hawnhekk biex jixtru minn huma huma dawk jinnaf id-dilettanti tal-karozzi biss li ħandu hekk irġiel jew dara nies bil-familja hekk. Le minn kollox issib eżempju anke familja bit-tfal jiġu jixtru eżempju tal-matchbox u hekk jiġri minn kollox u anke xi ħadd li jkun ifittex dik il-part partikolari li ma jistax isiba, jiġri minn kollox ikun hawn. Matthew, f'daw sentejn hekk tiftakar f'xi ħadd li ġie hawnhekk jekk hu telaq minn hawnhekk vera kuntent jekk qed ifittex xi part partikolari. Dalgħodu stess jiġri rajt wieħed għaddej bi swamp cooler ikun qisu air conditioned dak iż-żmien, jiġri minn dejjem issib xi ħaġa, jiena xtrajt qisu peace sign ta' light, jiġri ħa nispiċċa kultant ġi spiċċa tmur iktar milli ġejt. Fil-fatt rajtu hawnhekk araħ. Illi huwa da. Xi ħaġa interessanti u meta rajta fil-fatt qiegħda warajk mhux quddiemek din jew qed jistenna l-persuni dejjali għalihet jew xtraw stess fil-fatt kif qed tgħid inti. U affarijiet illi llum ma tantx ħassibhom. Matthew, fejn jidħlu forsi karozzi u hekk hawnhekk ikun hawn xi forsi min tħajjel bih xi karozza? Ejja, kultant eżempju ġibu eżempju printouts, ovvjament ma tmawx spazju biżejjed biex bih karozza, imma dak li jkun jitfa' eżempju print u jkun hawn hekk tipo jiktab il-press fuqha. Tajjeb, mela aħna ovvjament attivitajiet bħal din ninkoraġġuhom għax huma ovvjament attivitajiet għad-dilettanti. Naħseb li kull min ikun dilettant anke ġieli taħseb li ma jkollokx bżonn, però tiġi hawnhekk. Issib forsi fanal ta' karozza li għandek inti biex naħdu eżempju ta' fanal. U forsi ma jkunx qed sidu jippretendi xi affarijiet kbar tajt isma'. Aħjar ikolli dan il-fanal fuq x'kaffal 10 euro sa xekk erba' tiegħu ħadd iġi bżonn dak il-fanal. Ma ssibux, ovvjament dejjem il-karozza li kollok magħha. Mbagħad jekk bih il-karozza għamel bħal daw in-nies, ejja hawnhekk imbagħad biħal min forsi jkunx tara karozza oħra. Matthew, prosit li lek kull kollegi tiegħek qed organizzaw attività bħal din, ovvjament għatu opportunità d-dilettanti biex id-delizzju tagħna jkompli jikber. Prosit Matthew. Thank you very much.